Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi għamela ċara internament li fix-xhur li ġejjin irid ikun fuq quddiem-nett u fil-kontroll tan-narrattiva politika tal-Partit Nazzjonalista. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd hekk kif spjegat li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista ċediet għal Jason Azzopardi. Fil-fatt il-Gazzetta tenniet li l-aħħar ġimgħa kienet l-akbar xhieda ta' dan b'Jason Azzopardi jiddomina l-preżenza kuljum f'isem il-partit fil-midja u f'konferenzi ewlenin. Sors partikolari tal-Kulħadd qal li Jason Azzopardi ħawver anke fuq Bernard Grech innifsu. Internament fil-partit ta' Bernard Grech intqal li Azzopardi insista li dan irid ikun rikonoxxut u jkun ippreferut fuq kandidati oħrajn wara l-attakki anke dawk personali li jagħmel fuq il-Partit Laburista. Madankollu sorsi tal-Gazzetta Kulħadd sostnew li għal din id-deċiżjoni kien hemm resistenza. Fost oħrajn inġib l-argument li Azzopardi għandu karriera u storja twila li faċilment tagħtih it-timbru ta' kiddieb ivvizzjat fosthom dwar affarijiet personali, rigali u saħansitra allegazzjonijiet li għamel fil-konfront ta' persuni oħrajn. Dawk li kienu kontra din il-priorità fuq Jason Azzopardi fakru wkoll kif huwa kien ikkundannat għat drabi mill-Awditur Ġenerali waqt li l-qorti lokali saħansitra qalet li kellu jerfa' responsabbilta politika. Madankollu minkejja dan, il-kap nazzjonalista Bernard Grech li fid-Dar Ċentrali sar magħruf li tlaqqam bħala l-Kenwood reġgħu ma kellux triq oħra għajr li ċedi għat-talbiet tal-istess Azzopardi. Dan kif sorsi tennew kif Jason Azzopardi fakkar lil Bernard Grech kemm kien kruċjali biex ġablu l-appoġġ ta' dawk li fl-istess perjodu tlaqmu l-Blue Heroes biex tqiegħed kap minflok Adrian Delija. Fost oħrajn, issemmit il-famuża laqa f'kaffetterja f'Taslima fejn it-tnejn kienu nqabdu anke fuq fulmat f'kantuniera jikkonfoffaw parti mill-pjan ta' konġura li jimmina lil Delija. Il-Kulħadd spjegat ukoll li bħal Jason Azzopardi qiegħed jagħmel hekk ukoll Beppe Fenekadami li jinsab imħasseb sew bil-preżenza tal-ex kap Adrian Delija fuq it-tmien distrett. L-imkejjen fid-Dar Ċentrali li tkellmu mal-kulħadd qalu bla tlaqliq li l-kap kompla jitlef il-kontroll jekk qatt kellu. Jidher li anke b'riżultat tat-taħwit ta' Grech u tentattivi falluti tiegħu li jipprova juri x'tip ta' seta' għandu, tal-establishment nazzjonalista se jkomplu jimponu iżjed lilhom infushom fuqu tant li diġà riduċewh bħala insinifikanti.